mai Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. L-għodwa tajba lilkom il-koll u l-dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, radio, television, internet, etc. Mod speċjali dawk li l-en mill-gżejjer tagħna. Għax jgħidulna Awstralja, Kanada, Amerika, Alla jbierek, Alla jbierek. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Se nofri l-qudisa għall-irwieħ ta' Joseph Muscat, konsilja u neriku mifsud
Gianni u Carmela Azzopardi. Ħuti ejjew niċċekknu qudiem il-mulej u nitolbuh jgħinna. Illum il-Knisja 27 ta' Awwissu tfakkarna f'waħda qaddisa Santa Monika, Santu Wistejn. Illi dejn isemaw, din qegħdin fis-sena 331, 32, 33 wara Kristu, l-Afrika ta' Gastel. It-tifel tagħha fil-bidu kien daqsxejn ngħidu hekk imqareb. Imma dejn Monika ma ħallitux. Titlob għalih, tmur warajh, kemm bravu. Xemx fil-fatt imbagħad Santu Wistin mill-Afrika qasam il-Mediterran biex rifes l-Italja, Ruma, marret warajh. Min Ruma ma kienx kuntent bl-erf ta' Ruma, baqa sejjer lem Milan fi ftit kliem. Semma għaddis kbiru għaref bħalu Sant'Ambroċ u konverta, biddel ħajtu. U Ummu Monika tiġri warajh sakemm irnexxila tirbħu u jsir imbagħad xemx ta' erf isqof. Imma hemm sentenza li rridu naħsbu fuqha, dejn importanti dejn, li ngħidilkom issa. Kien rib Ruma kienet ħatmut u qabad jibki u wuħuħ kellu ħaġ ismu it-tifel tiegħu Addiodatu, it-tifel tiegħu. Għaltlu isma' bibni. Toqgħodx taħt tinkwieta da fejn ħadd x'kien immut, fejn ħadd poġġi l-ġismi, u l-Afrika u ma nafx fejn. Għaltlu però nitolbok, dejn nisimgħuha sewwa. Li meta tkun fuq l-artal tiftakar fija. Ġifieri meta tkun tqaddes tagħmel xi qudiesa għaxu kan diġà assis imbagħad sar isqof, meta tkun fuq l-artal tqaddes itlob għalija. Ekku ħuti l-qawwa tal-qudiesa. Inti triq li twassalna għand il-Missier Mulej ħnina, inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina, inti l-għena tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla li tolli lil min jiċċekken inżejjint lil Santa Monika bimħabba u sabar tal-għaġeb għal merti tat-talb tagħha għatina li ma ngħejjew qatt inġorru s-salib tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju, aħna ħdimna bil-lejl u bin-nar. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu li Tessalonikin. Intom ħuti tiftakru fit-taħbit u l-batija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u bin-nar biex lil ħadd minnkom ma nagħbu. Tiġdu intom u Alla wkoll kemm kienet qaddisa, ġusta u bl-għajb l-imġiba tagħna magħkom li jemmintu. Aħna kif tafu, ġibna ruħna ma' kull wieħed minnkom, isna missier ma' wliedu. Farraġnilkom, għamilnilkom il-qalb, ħeġġiġnilkom ħalli timxu kif xieraq quddiem Alla li sejħilkom għas-saltna u l-glorja tiegħu. Aħna niżżu ħajr bla għeda lil Alla talli l-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna il-qajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassewwi, dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu. Il-kelma tal-mulej.
mulej intarbilni u tarafni. Flimkien? Fejn immur il-bot mill-ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek, jekk nitla fis-smewiet emmint, jekk nimtet f'qiegħ l-art intemm ukoll flimkien, mulej intarbilni u tarafni. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-seb u nammar fit-truf fil-baħar, hemm ukoll tilħaqni ejdek u taqbadni il-leminija tiegħek flimkien. Binni u tarafni. Jekk ngħid ħajaħbini jidlam, ħajkun li daw lejl madwari, anqas idlam u mudlam, għallik il-lejl jiddi bħan-nar flimkien, mulej intarbilni u tarafni. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fihem tas-sew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qed jitkellem qal: ħażin għalikom intom il-kittiba u l-Fariżej u ċuħ boħra, jiskom oqbra imbajda. Minn barra jidher sbieħ imma ġewwa mimlijin għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom minn barra tidru tas-sew ġusti quddiem il-bnedmin waqt li minn ġewwa kolkom ipokrisija u ħażin. Ħażin għalikom intom il-kittiba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom tibnu l-oqbra lill-profeti, iżżejnu il-monumenti tal-ġusti u tgħidu: kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk weħidkom tagħtu xhieda li intom ukoll il-qattiela tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanibda b'espressjoni bil-Malti nifhmuha. Ġesu ma kienx seq naħħa u seq naħħa oħra. Jiġifieri hawnhekk iġib ruħu mod u band oħra iġib ruħu mod ieħor. Ma kien bniedem jgħallem quddiem kulħadd il-verità. Minkejja li kienet tweġġa' għax il-verità tweġġa', minkejja li ta' madwaru jaħduha kontrih, minkejja li jitlef il-popolarità tiegħu ma jibqax għax qiegħed jippridka. Ġesu ma kienx hekk ħudita, ma kienx. Dawn l-aħħar 3 ijiem qegħdin naqraw siltiet mill-kapitlu 23 ta' San Mattew. Kellu qudiemu nies li kellhom pożizzjoni għolja fis-soċjetà tal-Lut ta' żmien Ġesu. Il-Fariżej li kienu għaqda ta' nies li kienu josservaw il-liġi sal-inqas ħaġa żgħira, kittiba
li l-pożizzjoni tagħhom kienet importanti għax kienu jagħmlu ċertu studju imbagħad jikkopjaw il-kodba mqazza dakinhar ma kienx hemm fotocopies u eċetera, kollox bl-idej. Allura kittiba u biex tagħmel dak ix-xogħol kien irid ikollok ċertu status, tagħmel ċertu kors. U għall-ħares inti ju tikteb tikkopja minn ktieb qaddis għal ktieb tieħu xi żball għax il-kelma tal-Alla ma fi jiżbalji. Allura dawn il-kittiba kellhom ċertu status, in-nies kienu jirrispettawhom ħafna. U kienu jidħlu f'xi laqgħa jibqgħu deħlin biex hemm il-bankijiet ta' quddiem jistennewhom qudiemhom. Issa Ġesu dritt. Il-bieraħ smajna qallhom intom toqgħodu attenti biex tħallsu anke fuq il-busbies u l-kemmuni. Jekk kien dettalji imbagħad uża expression tibelgħu ġemel u l-ħwina. Issa llum reġa' Ġesu. Xebbaħhom, ma min xebbaħhom. Iskom oqbra qabar imbajda minn barra sabiħ ġewwa imma ġewwa Adam tal-mejti. Hekk xebbaħhom, ġifieri intom minn barra quddiem in-nies iselmulkom u jgħidulkom Rabbi u jgħidu wara kemm huma qaddisejn u imbagħad minn ġewwa. Jiġi Ġesu ħanieqaf għax kemm minn qalidhomx tippriedka. Jiġi Ġesu. Ħanibda minni. Għalija jien il-qassejs jien. Jiġi Ġesu. Għalija x'jgħid. Jien sinċer miegħi innifsi. Miegħi innifsi mhux hemm mal-mara, mhux ir-raġel mal-mara, mhux it-tfal, jien quddiem Ġesu jien ħanider jien b'tiegħi jien. Ġesu sa jgħidli. Nitolbuh biex inkunu sinċiri, veritjieri, iva, le, mhux id-dar mod mal-mara mod u fuq ix-xogħol għax ikun hemm ħadd ieħor mod ieħor, mhux hekk. Dik il-qasma bejn istess inkun veritjier. Nitlob il-Ġesu u l-Madonna sabiex jiena nkun ġenwin, sinċer miegħi innifsi. Inqumu bil-wieqfa. Ħuti il-ġenerosità u l-fedeltà għall-impenji tagħna ta' kuljum juru li aħna qegħdin ngħixu l-Vanġelu sabiex il-Knisja tippromuovi l-imħabba għall-verità u għall-qdusija. Nitolbu sabiex ix-xogħol u l-impenn fil-ħajja ta' kuljum ma jitfix fil-bniedem l-ispirtu tat-talb. Nitolbu. Għati il-mistrieħ ta' dejjem il-qadej tiegħek Giuseppe Muscat, Konsilja, Neriku, Gianni u Carmela u l-erwieħ li hemm jissaffew fil-purgatorju. Nitolbu. Nitolbu għall-ommijiet kemm għandha sem qawwilhom fil-familja aktar mill-missier. L-om għandha saħħa fil-familja aktar mill-raġel, aktar. Nitolbu għall-ommijiet biex fuq l-eżempju ta' Santa Monika ikunu ta' eżempju u jagħtu xhieda tal-Vanġelu lil-ulidhom. Nitolbu. U Alla li tara xemm moħħmi fil-qalb bijet minna kull ipokrisija u għatina li naqduk qalb safja bi Kristu Sidna.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn il-vittma li l-poplu tiegħek se joffrilek b'qima kbira fit-tifkira ta' Santa Monika u għamel li dan is-sakrifiċċju ikun ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Nidżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek inti dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li jagħmillek għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis. Mulej Alla. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli juqal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li l-aħħar kalċi reġa' radd il-ħaj tal id-dixxipli juqal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U meċċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna il-qaddej tiegħek Giuseppe Muscat, Konsilja, Neriku, Gianni u Karmela. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-rażel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, Santa Monika u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ikun li trid int kif is-sema, ħobżna ta' kuljum, aħfrinna dnubietna. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tijek il-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja li aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. Inti mlejtna mulej bid-doni tas-sema fit-tifkira ta' Santa Monika, Santu Wistin. Għamel li bil-qawwa tagħhom nitnatfu minn ħtijietna bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem, marru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Marija li żjed ħelwa, artu se ma jifaħru. Mata Reġina l-akbar fe it-tnejn dik li mħab li jindbija li tjeblo leqdeso.